Il-Ministru għall-Anzjani Michael Farrugia oġbu jirkeb il-karru ta' sħabu Glenn Benningfield u Edward Zammit Lewis u għażel li jiddefendi lill-membru tal-Grupp Parlamentari Laburista Rosjan Cutajar. Mistoqsi minn Net News jekk huwa jħossux komdu li għal darb'oħra membru fil-Grupp Parlamentari Laburista spiċċa taħt investigazzjoni każ ieħor fil-lista tal-fuq minn 80 skandlu fil-kuruturi ta' Kastilja fl-aħħar 8 snin kemm ilu l-Labor fil-Gvern, Farrugia għażel illi attakka b'diskors partiġan u jfarfar milli wieġeb. Dan fil-waqt li meta kien mistoqsi jekk hux tal-istess fehma ta' sħabu il-Whip Laburista u l-Ministru għall-Ġustizzja illi votaw kontra r-rapport tal-Kummissarju Hizler, Farrugia saħansitra attakka ir-rapport. Naħseb illi il-rapport illi kien hemm kien jitkellem fuq mistoqsijiet iktar milli kien hemm deċiżjoni illi mill-investigazzjoni li saru kien jidher b'mod konkret l-affarijiet illi kien qed jiġi allegat illi saru. Ir-rapport kien jitkellem għax naħseb jew il-probabilità hi. Il-Ministru Farrugia qal illi skontu hemm bżonn ta' aktar investigazzjonijiet u għalhekk sissa bħal donnu ser jibqa' jiddefendi lil Cutajar. Dan kollu wara li fil-Kumitat Parlamentari għall-Istendis fil-ħajja pubblika il-Gvern ivvota kontra r-rapport tal-Kummissarju Hizler u ma qabilx li tittieħed azzjoni dwar il-ksur ta' etika mid-deputat Laburista Rosjan Cutajar fil-każ ta' senserija ta' proprjetà bl-involviment ta' Jorgen Fenech. Fix-xhieda tiegħu, George Hizler sostna li Cutajar ikkonfermat li kienet irċevet 31,000 euro u 9,000 euro mingħand Fenech. Iżda huma xorta waħda baqgħu jiddefendu lil ħabibithom turija ċara li minkejja dawk l-iskandli kollha sissa għadhom ma talmu xejn.